Illum kollox idur ma' sostenibilità. Naqqas, erġa' uża u riċikla. Huwa mod ta' ħajja li kull wieħed minna hu importanti li jimplementa, anke meta niġu għall-użu u l-konservazzjoni tal-ilma. Fl-aħħar snin, il-popolazzjoni tagħna kibret sew u naturalment anke d-domanda l-ilma żdiedet. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma anke b'kofinanzjament mill-Unjoni Ewropea wettqet diversi proġetti sabiex id-domanda l-ilma tintlaħaq dejjem. Wieħed mill-aktar modi effettivi huwa billi nirriċiklaw u nerġgħu nużaw l-ilma li narmu. Għajxin sostenibbli ifisser ukoll li tħares lejn dak li tarmi u tipprova ssib mezz ġdid kif minflok tarmih terġa' tużah, tagħtih skop ġdid. Dan huwa eżattament il-ħsieb wara l-inizjattiva New Water. Dan il-proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea minflok iħalli l-ilma tad-dranaġġ ittrattat jintefa' lura fil-baħar li ngħiduha kif inhi m'hemm xejn ħażin jgħaddih minn proċessi ta' purifikazzjoni u jibdlu fil-ma pur u sikur li jista' jintuża fl-agrikoltura, it-tisbieħ tal-pajżaġġ jew l-industrija. Dan hu x-xogħol li jsir fl-impjanti l-ġodda ta' New Water li qegħdin f'Taċċumnija Limiti tal-Mellieħa, f'Tabarkat, ix-Xajra u f'Ras il-Ħobb Għawdex. Dawn l-impjanti li bdew joperaw mill-2017 għandhom il-kapaċità li jipproduċu miljuni ta' metri kubi ta' ilma bi kwalità għolja ħafna. L-użu ta' dan l-ilma fl-agrikoltura diġà qed inaħħi piż kbir minn fuq ir-riżorsi naturali tal-ilma. L-għan ewlieni hu li jinkiseb l-hekk imsejjaħ Net Zero Impact Utility fl-użu tar-riżorsi tal-ilma tagħna. Fost oħrajn, dan ifisser li l-ilma tal-pjan estratt tal-irrigazzjoni u l-industrija ikun sostitwit bil-ma riċiklat. Fi kliem ieħor, New Water. Wara trattament u l-purifikazzjoni, l-ilma jitpoġġa d-dispożizzjoni tal-bdiewa permezz ta' idranti imxerda matul 3 networks għal tal-apposta fit-Tramuntana u fin-nofsinhar ta' Malta u f'Għawdex. Dan hu proġett kontinwu u l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tippjana li żżid in-numru ta' idranti disponibbli biex tiżdied l-aċċessibilità. Il-bdiewa jaċċessaw l-ilma permezz ta' cards elettroniċi. Kull min huwa interessat li jkollu aċċess għal New Water għall-użu agrikolu jista' japplika billi jaċċessa is-sit wsc.com.mt u jniżżel il-formola Applikazzjoni għal kard tal-aċċess għall-ilma rriċiklat New Water. L-applikazzjoni għandha timtela u tittieħed bl-idejn f'wieħed mill-uffiċċji tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma f'Ħalluqa jew fix-Xewkija Għawdex. Għal kull reġistrazzjoni titħallas miżata minima darba fis-sena. Il-bdiewa reġistrati huma intitolati għall-ammont ta' New Water skont id-daqs tal-għelieqi tagħhom. Għal aktar informazzjoni tista' anke żżur ilma.org.mt. L-ilma ibda minnu. Dan il-proġett hu parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.